F'Halloween ħafna tfal jilbsu ta' xi mumja, zombi jew vampir. Iżda anke fit-twemmin folkloristiku Malti insibu bosta kreaturi tal-biża'. Mostri, sħaħar u fatati. Waħda minnhom il-Bellija jgħidu li kienet bħal dragun li jgħix fil-bir u jibla tfal li jixirfu rashom fil-bir. Għalhekk tissejjaħ il-Bellija għax tibla tfal kienu jbeżżawhom biha biex ma joqgħodux jittawlu ġol-bjar, ma jmorrux jaqgħu. Il-waħx u ħlejqa mistħajla oħra li kienu jbeżżawna biha. Jgħidu li kien bħal lupu kbir u feroċi, ħalqu kbir kollu snien u bil-lejl joħroġ jattakka l-bejjem u jagħmel għan-nies. Illum waħx ngħiduha għal xi ħaġa kera ħafna. Kera tant li twaħxek. Il-babaw u bħal mostru kbir u ikraħ, tantu ikraħ li ħadd ma jaf eżatt x'fattaw. Jgħidu li għandu ġuħ kbir u jħobb jiekol l-ikel ta' tfal meta ma joqgħodux bravi. Il-ħelwa hi li l-kelma babaw sirna nużawha għal xi ħaġa kbira jew tajba ħafna. Xtara karozza babaw, kilna ikla babaw u dan il-programm babaw xi tgħid. Grazzi lil Nenu the Artisan Baker, ir-restorant Malti fil-Belt Valletta. Maypole Bakery. Health and Beauty by Browns. Living Concept. Virtu Ferries. The Fork and Cork. Tamena, l-agriturizmu f'Għawdex. Estetika, The Cosmetic Clinic. U Iceland.